Sinjuri, dan huwa Vinnie. Iva tiċċaqlax qabel ngħidulek. Il-vista ta' Vinnie ili. Però laqqas il-vista li tagħmillu ħajtu iktar ikkomplikata imma l-fatt li hu prużuntus u flok jaċċetta l-fatt li l-vista tiegħu mhux mill-aqwa jibqa' jinnega. Ħallija l-CVs ma naħsibx li qed jaslu f'posthom għax dik mhux letterbox. Le, ma xene ma tibtumat lejli, ħallina tifqani dal-għodu. Qed taraw għall-preżunzjoni li kont qed nitkellem dwarha u aħna bħala danusan iddeċidejna li nippruvaw ngħinuh. Żgur li hemm barra jeżisti ġob li hu tajjeb għalih. Ġob fejn żgur jibrilla u fil-fatt ħadna suġġeriment ta' ċertu John Gravina u qalilna Vinnie messu jaħdem parker ħad-Dingli. Parker? Qabel? Ejja, ġejb. Thank you, ejja. Isma' żgur mhux qiegħed fit-tarfu. Għabbet tajjata, ma tibni maħraċ, lejli ejja, għadu l-ura. Ejja, t-naralek, ejja. Għabba, għalek, ejja. Għalli, faj marda. Basti l-oftja biex nidħol s-saħbat u telaq. Insomma. Laqwa li tħanet €2, xana zobbi. Kif rajtu, il-ġob ta' Parker, speċjalment ħad-Dingli, mhux l-ideali. Ejdulna li ma ġob taraw jagħmel u fl-episodju li jmiss kapaċi taraw jippruvaħ. Ma tibni ma